Matul il-jum tat-tnej, Malta selmet il-memorja tar-Reġina Elisabetta II li kienet ukoll ir-Reġina ta' Malta għal 10 snin bejn l-1964 u l-1974 sakemm Malta saret Repubblika. L-eks kap tal-Monarkija tar-Renju Unit li kienet ukoll tmexxi il-Commonwealth ingħatat tislima xierqa f'pajjiżna permezz tal-ogħla salut fil-Port il-Kbir mis-Saluting Battery. Dan hekk kif għall-ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart, is-soldati mill-Forzi Armati ta' Malta sparaw 21 tir bil-kanuni. Din iċ-ċeremonja li kienet segwita minn mijiet ta' turisti li kienu fil-barrakka ta' fuq saret kollaborazzjoni tal-Gvern Malti, il-Forzi Armati ta' Malta u l-Fondazzjoni Wirtartna. Intant tul il-jum tat-tnej pajjiżna osserva jum ta' luttu. Dan hekk kif l-entitajiet tal-Gvern intalbu sabiex matul dan il-jum il-bnadar jittellu mezzasta b'turija ta' rispett lejn ir-Reġina. Fost dawn kien hemm il-Berġa ta' Kastilja li huwa l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Kamra tar-Rappreżentanti u diversi postijiet pubbliċi oħra. Ftit qabel nofsinhar, waqt il-purċissjoni bit-tebut tar-Reġina f'Londra, il-qniepel ta' knejjes madwar Malta u Għawdex ingħaqdu b'mod kibja b'rispett lejn Reġina Elisabetta II. Intant il-ħadd filgħaxija, il-funtana ta' Tritoni ixtelet bil-kuluri blu, aħmar u abjad, il-bandiera tar-Renju Unit. Matul ħajjita ir-Reġina Elisabetta II kellha rabta speċjali ma' pajjiżna, hekk kif fl-aħħar ta' snin 40 u fil-bidu ta' snin 50 ir-Reġina kienet tgħixha Malta flimkien ma' żewġha, il-Prinċep Filippu, ġewwa Villa Guardamangia.